B'investiment ta' kważi 20 miljun euro, il-Gvern se jsaqqaf żona ta' aktar minn 13,300 metru kwadru fuq il-mini ta' Santa Venera biex joħloq spazju miftuħ għar-residenti tal-Inħawi. Il-proġett li twiet mill-Partit Laburista fl-2017 se jaqqat it-tessut urban u l-ħajja tal-komunità Vendriża wara li snin ilu dawn infirdu minħabba l-proġett ta' triq reġjonali. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li dan se jkun wieħed mill-akbar proġetti infrastrutturali li sar f'komunità. Proġett li r-residenti Vendriżi kienu ilhom jitolbu snin wara li Gvern Nazzjonalista saqqaf biss parti mill-mina ta' triq reġjonali bil-konsegwenza li l-lokalità inqasmet fit-tnejn. Il-Ministru Herrera qal li wara li tlesta l-istudju preliminari, il-Gvern qassam il-proġett fi 3 fażijiet. Bl-ewwel fażi se tara li tissaqqaf it-triq u tiġi estiża l-mina sa Misraħ il-Barrieri, jiġifieri madwar 4,525 metru kwadru. Wara se jissaqfu 1,700 metru kwadru ieħor minn Misraħ il-Barrieri sa triq il-Bla tal-Kaħla. It-tieni fażi tal-proġett se tara l-bini ta' parkeġġ għal 150 karozza u fl-aħħar fażi se jinbena ġnien miftuħ għar-residenti. Tista' timmaġna il-hardships li jsofru r-residenti tal-intorni, tista' timmaġna kemm waqa' l-valur tal-proprjetà hawnhekk, issa immaġna araħ kemm hu kbir. Din l-erja kollha tiġi mottija, jispiċċa l-ħoss, jsir park, mela hawnhekk se jkollok tneħħi l-ħoss, il-noise pollution, se tneħħi l-inkwinament. Apparti tneħħi l-inkwinament se tikkrea parking sostanzjali u l-iktar ħaġa importanti ħajkollok open space, park massiġġ f'nofs Santa Venera u Santa Venera se terġa' ssir belt waħda, terġa' tingħaqad. Il-Ministru Herrera spjega wkoll li dan il-proġett se jnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku u l-emissjonijiet mill-karozzi u fuq kollox se jnaqqas l-istorbju li r-residenti ta' dawn l-inħawi ilhom jissapportu snin. Oriġinalment meta sar Regional Road daw suppost sar tunnel. Mhux tajna fin-nofs, suppost kien tunnel. U iħin kollu jixtuqha, kien hemm ħafna wedid fil-passat, min kien qal ħajja ttieħ bl-injam, min qal ħajja ttieħ temporanjament, qatt ma sar xejn. Għamilna l-istudju, qabadna l-periti, konna nafu li biex jisir proġett jeħtieġ impenn qawwi u investiment kbir ħafna, għax 20 miljun huwa investiment kbir ħafna, però worth it għaliex se jeleva l-kwalità tal-ħajja tan-nies hawnhekk. Il-proġett se jsir b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Ambjent u l-Ministeru għall-Infrastruttura u mistenni jitlesta fi żmien 4 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.